Għandna parlament li ma jiffunzjonax u li sar biss klabb fejn wieħed jiddiskuti iżda ma jiġi deċiż xejn. Hekk qal id-deputat mexxej Laburista l-Affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia meta kien qed jitkellem fil-Parlament fil-ħin tal-aġġurnament. Anġlu Farrugia fakkar li mis-26 ta' Jannar li għadda sal-lum għadu ma nġibx vot wieħed quddiem dan il-Parlament. Dan meta hemm 16 l-abbozz ta' liġi li jridu jittieħdu vot fuqhom u 6 mozzjonijiet li għad iridu jitpoġġew għad-diskussjoni u jittieħdu l-vot fuqhom. F'laqgħa wara oħra tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra, il-Leader of the House u Ministru Carmi Fsut-Bonnici minkejja talbiet li qed ikun hemm għadu ma sabx ġurnata biex il-Parlament jiddiskuti l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar is-sitwazzjoni tal-qasam tal-Ġustizzja u l-Intern. U sal-lum, Mr. Speaker, Alla jbierek il-poplu Malti jistenna imma l-Ministru l-Onorevoli Carmi Fsut-Bonnici, il-Leader of the House, fl-interess nazzjonali għadu ma sabx ġurnata li tal-Parlament jiddiskuti din il-mozzjoni. Din hija tal-misħija, din hija demokrazija li ma tiffunzjonax. Għandna gvern li qed joħnoq id-dritt li tiddiskuti u tiddeċiedi. Anġlu Farrugia qal il-Gvern ta' Gonzi PN qed iħossu komdu jitfa' lura l-problemi tal-pajjiż u jkaxkar saqaħ sal-elezzjoni biex jisraq il-voti billi jagħmel il-pjaċiri. Jista' jagħmel tkaxkir ta' saqajf. Il-poplu irid isaqsi u qed isaqsi. Għaliex dal-gvern ma jiġix iddiskuti il-problemi li hemm fl-amministrazzjoni ta' ġustizzja. Għaliex il-gvern ma jiġix iddiskuti il-problemi li hemm fl-intern. Id-deputat mexxej Laburista rrefera l-rapport internazzjonali ippreżentat waqt konferenza tal-OSCE li juri li pajjiżna huwa fost l-ar mis-27 tal-Unjoni Ewropea għaliex għandna aktar minn 60% tal-popolazzjoni tal-ħabs li għadhom qegħdin jistennew li jgħaddu ġuri. Hemm ukoll il-problema ta' droga u traffikar ta' droga fil-ħabs. Sitwazzjonijiet li jżidu l-urġenza li tkun diskussa l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar is-sitwazzjoni li jinsab fiha il-qasam tal-ġustizzja u l-intern.